L-għaqda tal-konsumaturi tfakkar li mhux biss il-konsumatur qed iħallas tariffa aktar għolja minn dik ta' qabel, iżda l-kumpanija Arriva tibbenefika minn sussidju annwali ta' madwar 6 miljun euro dis-sena. L-għaqda fakret li l-konsumatur qed ikollhom iħallsu tariffa għal park and ride ukoll. Fakret bil-wedi li għamlet l-Arriva u għalhekk talbet l-awtoritajiet sabiex sal-aħħar ta' Lulju is-servizz ikun dak imwiegħed. Iżda l-maranzjani li tgħix il-qawra is-servizz tal-Arriva xejn ma kienet esperjenza sabiħa. It-tnejn filgħaxija xarabank tal-Arriva irriversjat għal fuq il-faċċata tad-dar tagħha. Noħroġ barra u nara dik il-karozza tal-linja ġodda maħbuta hawnhekk. Xi rajta tani ħasħan intfajtek fuq il-ħajt. One News huwa informati li wara li tkellimna mal-anzjana l-Arriva għamlet kuntatt magħha u għedet li se tirranġa l-ħsara. Din hija karozza oħra tal-Arriva li spiċċat u weħlet ma' karozza privata fit-triq f'Buġibba.